Ħadd mhu se jerfa' responsabilità politika għall-omiċidju ta' Lassana Cisse li nqatel minn żewġ żgħażagħ għal xejn sempliċiment għax hu barrani. Jikkonferma dan il-Prim Ministru Muscat li t-tnejn kien ippressat mill-ġurnalisti dwar dan il-każ u l-possibilità ta' nuqqasijiet li setgħu waslu għal din it-traċedja. Responsabilità politika x'inqabad minn kien. Iżda l-Prim Ministru kien mistoqsi dan wara li sar magħruf li wieħed mis-soldati kien reċidiv, imma baqa' parti mill-armata minkejja li l-qorti imponiet fuqu diversi kondizzjonijiet. Il-pulizija għamlu xogħolhom f'dan ir-rigward, jiġifieri it's quite a thankless job, but my question remains, will political responsibility be shouldered? Fis-sense when you have functioning rule of law, political responsibility has to be shouldered. Fir-risposta tiegħu Muscat inqeda b'każ ta' 8 snin ilu li fih is-soldati li kienu akkużati ma nstabux ħatja. Qatt ma smajt dan it-tip ta' argumentazzjonijiet. Iktar kmieni anke l-Ministru konferma li hu mhux se jerfa' l-ebda responsabilità politika minkejja li huwa l-Ministru responsabbli mill-Armata. Sadattant il-Prim Ministru mhux talli ma kkundannax lil kap tal-komunikazzjoni tiegħu Farrugia li politiċizza din it-traċedja iżda baqa' jiddefendih. Dan wara li Farrugia li jaħdem f'uffiċċju miegħu f'Kastilja infexx f'attakk fuq il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Twitter. Naħseb il-kap tal-komunikazzjoni tiegħi għal dak li qal b'responsabilità. Farrugia għamel dan l-attakk fl-istess waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Jgħid Dalija kienet jikkundanna kull forma ta' diskriminazzjoni u attakki fuq bażi ta' razza. Muscat iddikjara li dan il-każ nissel dispjaċir kbir fost il-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Sammejt kuntatt kontinwu mal-Brigadir, hemm sens qawwi ħafna ta' dispjaċir u rimors. U hekk kif għaddejja investigazzjoni interna fih dan l-Armata, il-Prim Ministru qal li m'għandux problema li l-inkjesta tkun pubblikata. M'għandu l-ebda tip ta' problema li tkun ippubblikata u parir tiegħi jkun lill-Armata li tippubblika dawn il-konklużjonijiet. Sissa l-Armata da ma ħabritx minn qed imexxi din l-inkjesta ħlief sempliċiment li l-bord ta' inkjesta huwa ffurmat minn uffiċjali għolja fih dana.